Il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima diżappunt qawwi fil-konfront tal-Position Paper tal-Knisja dwar it-terapija ta' konverżjoni li tintuża f'attentat biex tinbidel l-orjentazzjoni sesswali ta' dak li jkun. Il-Gvern jidda bozz ta' liġi biex dawn il-prattiċi jitqiesu illegali. Il-Prim Ministru ndirizza lil dawk li nġabru għal attività politika fiż-żurrieq. Stqar li l-Knisja għandha kull dritt tesprimi leħen u dan għandu jingħata widen, iżda l-Gvern għandu it-twemmin tiegħu. Illi dan il-Gvern ħajjibqa' miexi il-qoddim għaliex jemmen bis-saħħa. Jemmen bis-saħħa li l-progress dan il-pajjiż irid li ħanħarsu il-qoddim u mhux li nimitaw il-barranin, din mhix kwistjoni li nimitaw il-barranin, hija kwistjoni ta' mentalità, ta' ftuħ, mhu ħanaċċetta qatt illi jkun hawn xi wieħed minn ħuti Maltin u Awċin illi għax għandu orjentazzjoni mod jew ieħor ikun hemm min jgħidlu li hu marit jew pedofilu. Mhu ħanaċċetta qatt dik it-tip ta' mentalità, ħankun hawnhekk biex niddefendi lill-inqas wieħed mill-persuni, mill-ċittadini, min-nies, minn uliedna dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru fakkar li d-dritt ta' persuni LGBTIQ huwa wieħed mill-valuri essenzjali tal-Unjoni Ewropea u fl-ebda ħin mhu ħajaċċetta li persuni omosessuali jkunu mpenġija bħala morda. Kif kien qiegħed jitkellem dwar drittijiet ċivili, il-Prim Ministru ħabbar li dan il-Gvern qed jaħdem biex koppji li jgħixu flimkien iżda ma jiżżewġux ikunu protetti. Permezz ta' liġi tal-koabitazzjoni li ser tkun qed toħroġ għal konsultazzjoni fi żmien li ġej ser jinħoloq qafas li jirregolhom u jtihom drittijiet bħal koppji oħra. Ikonna liġi bħala pajjiż li nassiguraw li l-ulied illi jkun hemm f'dik ir-relazzjoni ma jkunux ulied tat-tieni kategorija, ma jkunux tfal illi huma inqas minn tfal ta' nies illi huma miż-żewġin, għax aħna l-aspirazzjoni tagħna hija li f'dal pajjiż it-tfal kollha l-istess ċans u l-istess drittijiet għandhom ikollhom.